Tul il-jum tal-erba' l-qorti mistennija tiddeċiedi dwar it-talba għal ħelsien mill-arrest terba' persuni li huma akkużati b'rabta ma' każ ta' qabda kbira ta' sigaretti tal-kuntrabandu li seħħet fl-aħħar ġimgħat. Sigaretti li nħarġu f'container mill-Port il-Ħieles. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Ant Nivella iddeċidiet ukoll li se tisma' bħala wieħed il-każ fil-konfront tal-erba' persuni akkużati. Dan anke jekk tresqu l-qorti f'okkażjonijiet differenti. L-akkużati li tlieta filgħodu bdiet il-kumpilazzjoni fil-każ tagħhom huma Roderick Borg, ħaddiem tal-Port Ħieles, Sebastian Zammit, uffiċjal ta' dwana, Malcolm Zammit, Burdnar Ormi u Christopher Calleja, uffiċjal tas-sigurtà. Għal-jom qed jidhru l-avukati Veronique Dalli, Edward Gatt, Joe Giglio u Roberto Montalto. Fost diversi akkużi dawn il-persuni qed ikunu mixlija li daħlu b'10,500,000 sigarett tal-kuntrabandu li d-dazzju bisfuqhom jaqbes iż-2,200,000 euro. Fil-qorti nstema' kif il-container li fih kien hemm dawn is-sigaretti ma kien spezzjonat kif jiġri b'mod regolari. Fil-fatt ix-xhud Pierre Delicata li huwa kollega ta' Sebastian Zammit, wieħed mill-akkużati, qal li meta urewh il-filmati fuq is-CCTV u għaraf li l-kollega tiegħu u konferma li l-container ma kien spezzjonat skont il-proċedura. Spjega kif dak il-ħin hu kienet jiċċekkja trejler ieħor. Xhud ieħor li huwa Operations Manager tal-Port Ħieles qal kif il-filmat li urewh il-Pulizija u identifika lil Roderick Borg, il-ħaddiem tal-Freeport akkużat b'rabta ma' dan il-każ. U allegat li l-akkużat kienet jgħabbi container li mhux suppost inħareġ. Huwa allegat li f'dan il-każ il-container inħareġ mill-Port il-Ħieles, il-kontenut tiegħu inħatt kollu fuq trakk u madwar siegħa u nofs wara reġa' ddaħħal f'postu fil-Freeport bis-siġilli kollha.